jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Sa minn kmieni wara nofsinhar il-Maltin u l-Awċin ta' kull età, tfal żgħażagħ, nies ta' mezz età u anzjani erħewla lejn il-Belt Valletta ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju bit-tema Is-saħħa lil-Maltin. Jiddominaw kienu l-bnadar ta' Malta u tal-Partit Laburista. Kulħadd għalenija ħagost ukoll bil-marċi ferrieħa mill-banda tal-Partit Laburista fost oħrajn. One News kien preżenti fit-toroq tal-Belt u tkellem man nies dwar għaliex kien importanti għalihom li attendu għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju Is-saħħa lil-Maltin organizzati mill-Partit Laburista. Biex niċċelebraw l-ewwel ta' Mejju, jum il-ħaddiem. Ekku huwa xieraq u kulħadd tan wieħed u biex niċċelebraw dil-festa mal-Prim Ministru tagħna Roberta Bela. Biex nissapportjaw il-Prim Ministru u biex ngħidulu grazzi tal-affarijiet li qed itina. Niċċelebraw il-festa tal-ewwel ta' Mejju tal-ħaddiem. Nappoġġa l-Prim Ministru wieħed Malta għandna Robert Abela u nappoġġa l-Partit Laburista u l-ħaddiema kollha. Ed hawnhekk biex nuri l-appoġġ il-ħaddiema kollha. Jena kont ħaddiem, illum pensjonant u ngħid viva dal-gvern kif jgħidu għali li tani l-opportunità li ngħix ħajja kif għandinix. Biex jiċċelebraw jum il-ħaddiem u support qawwi l-Partit Laburista. Jiena llum pensjonant, imma il-ħaddiem il-Partit Laburista biss kien jiċċelebraw għadu. Ġejna niċċelebraw jum il-ħaddiem.